Wara l-mewt ta' Papa Franġisku, eluf ta' nies qegħdin ifakru l-umiltà u l-influenza spiritwali tiegħu. Iżda l-wirt li Papa Franġisku se jħalli warajh imur lil minn hekk. Wħud mill-pritki tiegħu irrekordjhom fl-album mużikali Wake Up. Xhieda ta' kif Franġisku kien kapaċi jaqgħad il-fidi mal-kultura kontemporanja kif spjega ma' TVM News Father Carm De Battista. Wake up! This word speaks of the responsibility which the Lord gives you. Kien fuq Salve Regina, jitkellem ejjew konna l-wiċċ tagħhom, inħarsu li d-dinja u n-nies l-oħrajn bħala wiċċ tagħhom. Hemm oħra kwidata il-pjaneta, ejjew nieħdu sibt il-pjaneta. Juru papa li għandu għal-qalbu ħafna l-bniedem, għandu ħafna għal-qalbu u l-bniedem kull tajt ta' bniedem. Ġifieri m'hemm xejn di bħalhom. Kandek żewġ titfal u wieħed ħareġ imqareb u l-oħra xkwiet, ma tafx li dawn mhux it-tnejn tiegħi. Il-papa hekk jħares jgħid l-umanità hija kollha ta' Alla u ngħidu l-Alla huwa mħabba, mal-papa jgħid Alla huwa ħaniena. No one who sleeps can sing, dance or rejoice. L-album Wake Up iwassal messaġġi ta' paċi, kompassjoni u ġustizzja soċjali lejn minoranzi. Xi ħaġa li kultant għal kritika ħarxa lejh. Ġesu kien ħarsu lejh bħala profeta falz. Dawk li kien hemm qed jisimgħu l-Ġesu jitkellem bil-mod kif tkellem jibgħat ix-xita u x-xemx itallaħħa fuq tajbi u l-ħżiena bl-istess mod. Kieku għatta jien kieku jiskomunikawni, imma Ġesu stess jgħidha b'dan il-mod. U allura l-Papa kien fuq dan il-livell eżatt ta' Ġesu. Għal dawk li huma marbutin ma' ħafna regoli u kalkoli eżatti, xi ħaġa li Ġesu ma jagħmlix, għal Ġesu ir-regoli taf x'kienet il-bniedem. Father Carm De Battista esprima t-tama li l-legat ta' Papa Franġisku jibqa' ħaj u jgħaddi għal papit u ġenerazzjonijiet futuri. Papa ħadna x'imkien f'ta' 12 sena, ħadna x'imkien mhux kompletament, ma differenti. Jiena ma nixtieqx illi nara knisja tmur lura minn fejn dal-Papa ġaba. Nittama ħad il-kardinali u l-Ispirtu ta' Alla imexxi daw il-kardinali li qegħdin ħajkunu dal-waqt ġew magħluqin jażdu il-Papa ġdid li jifhmu jaraf illi dal-wiċċ sabiħ ġdid li l-Papa appoġġilna ta' Alla jibqa' hemmhekk. It is by His mercy that we are saved.